L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti għoġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħnina. Inti ritmu talina fuq is-salib Kristu ħniena. Kristu ħnina. Inti rġajt ftaħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti tajtna l-grazzja tal-adozzjoni u għamiltna wlied id-dawl. Għamel li qatt tiżjed ma jaħkmuna dlamijiet tal-ħażen imma nibqgħu dejjem imdawla bid-dija tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Ġenesi. Sara laħqet l-omor ta' 127 sena. Dawn kienu snin ta' ħajjet Sara. U mietet Sara f'Kirjat Arba li Hebron fl-art ta' Kanaan. Abraham daħal jagħmel il-vistu għal Sara u jibkija. Imbagħad Abraham qam minn quddiem il-mejta u mar ikellem lil ulied Het u qalilhom: Jien qiegħed ngħix magħkom ta' barrani u frustir. Għatuni li jkolli qabar magħkom u nidfen il-mejta tiegħi minn qudiemi. Wara dan imbagħad Abraham difen lil Sara martu fl-art tal-għalqa ta' Makfela biswit Mamri li Hebron fl-art ta' Kanaan. Abraham kien xieħ u mdaħħal fi żmien u l-mulej kien birku f'kollox. U Abraham qal lill-qaddej tiegħu li xieħ f'daru li kien joħodlu ħsieb ta' kull ma kellu: Għamel idek taħt kuxtejja u nġalek taħlifli bil-mulej Alla tas-sema u l-art li ma tieħux mara għal ibni mill-bniet tal-Kananin li jien qiegħed nammar f'nofshom, imma mur farti u għand niesi u hu minn hemm mara għal ibni Iżak. U l-qaddej wieġbu: U jekk il-mara ma tkunx trid tiġi miegħi f'din l-art, ikolli nerġa' nieħu lil ibnek fl-art li minnha int ħriġt? U Abraham wieġbu: Qis li ma tieħux lil ibni hemmhekk. Il-mulej Alla fis-smewwiet li ħadni minn dar missieri u minn art welidi u li kellimni u ħalifli u qalli lil nislek nagħti din l-art, jibgħat l-anġlu tiegħu quddiemek u int tieħu mara għal ibni minn hemm. U jekk il-mara ma tkunx trid tiġi miegħek, int tkun maħlul minn din il-ħalfa tiegħi. Biss l-ibni taħdux hemmhekk. Wara ħafna żmien, Iżak kien mar bir Lahaj Roj għax kien joqgħod fl-art tan-Negeb. U Iżak kien ħareġ jistrieħ fir-raba għal ħabta ta' filgħaxija u rafa' għajnejh u ħares u ra l-ġimra resqin. U Rebekka refet għajnejha u rat lil Iżak u niżlet minn fuq il-ġemel u qalet lill-qaddej: Minu dak ir-raġel li ġej fir-raba jiltaqa' magħna? U weġiba l-qaddej: Dak Sidi. U qabdet l-istar u tattiet bih. U l-qaddej qal lil Iżak kull ma kien għamel. U Iżak daħħalha fl-għarix ta' Sara ommu. U ħall Rebekka u saret martu u ħabba. U hekk tfarraġ Iżak wara l-mewt ta' ommu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb. Roddu ħajr lill-mulej għaxu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu.
Min jista' jsemmi l-emejjel kbar tal-mulej jew isemma t-tifħir tiegħu kollu flimkien? Roddu ħaj lill-mulej għaxu tajjeb. Ħini min jimxi bid-dritt, min jagħmel dejjem is-sewwa. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek flimkien? Roddu ħaj lill-mulej għaxu tajjeb. Aħseb fija bis-salvazzjoni tiegħek biex nara l-ġid tal-mażulin tiegħek, biex nifraħ għal ferħ ta' ġensek u niftaħar mal-poplu ta' wirtek flimkien? Roddu ħaj lill-mulej għaxu tajjeb. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ra wieħed bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi kien jismu Mattew. Ejja warajja qallu, dak qam u mar warajh. U ġara li kif qatandu għall-mejda ġew bosta pubblikani mitinbin u qagħdu madwar il-mejda ma' Ġesu u d-dixxipli tiegħu. Meta raw dan il-Fariżej qalu lid-dixxipli għaliex jikol mal-pubblikani l-mitinbin li mgħallem tagħkom. U semagħhom u qal it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom iżda l-morda. Mela morru talmu xi ġifieri ħnina rrid u mhux sagrifiċċju. Għax mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ iżda lill-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mhux li ġusti ġejt insejjaħ iżda lill-midinbin. Dan huwa l-kliem li jgħid Ġesu llum fl-Evanġelju skont San Mattew wara l-ilment li għamlu il-Fariżej għamluha mistoqsija lid-dixxipli tiegħu. U Ġesu dan il-kliem ifisser x'inhi l-missjoni tiegħu. Huwa wkoll kliem li lilna jagħmlilna ħafna kuraġġ il għaliex qed jgħid Ġesu ġie għalina l-koll għax aħna l-koll midinbin. Għaliex il-Fariżej kellhom din il-mistoqsija, il-ment. Nafu li mhux darba, diversi drabi kienu f'battibekk ma' Ġesu, il-Fariżej. Ma hawnhekk kien minħabba li Ġesu kien sejjaħ lil Mattew li kien mal-mejda tat-taxxi u dan mar warajh u Mattew rrid jagħmillu ikla. U f'din l-ikla ġew bosta pubblikani mitinbin. U din m'għoġbitx lill-Fariżej u għalhekk qalu lid-dixxipli għaliex jiekol mal-pubblikani mitinbin li mgħallem tagħkom. U Ġesu semagħhom, nafu li anki kieku ma semagħhomx kien jaraf x'hemm fil-qalb tagħhom u jgħidilhom li hu ġie biex ifejjaq, biex jagħti l-fejqan u minu marit li għandu bżonn ifieq. U għalhekk imbagħad iżid mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ iżda lill-midinbin. Aħna nafu li dan il-messaġġ Ġesu ma jgħidux biss hawn, imma diversi drabi iwassal dan anke b'diversi paraboli. Iftakru dik il-parabola li Ġesu kien qal tal-Fariżew u l-pubblikan li marru fit-tempju. U l-Fariżew għad hemmhekk wieqaf suppost qed jitlob imma iktar milli jitlob kien qed jiftaħar bih innifsu li hu jagħmel kollox tajjeb u mhux hekk biss illi hu mhuwiex bħal dan pubblikan li hawn hawnhekk fit-tempju. Mentri l-pubblikan għad jitlob maħfra li l-Alla jħabbat fuq sidru u jgħidlu u Alla ħenna lija għax jiena midneb. U Ġesu jgħid
il-pubblikan, mhux il-Fariżew li mar id-dar lura iġġustifikat. Nafu li Ġesu rid iwassal dejjem dan il-messaġġ li Alla u Alla illi iħobb, li jaħfer, li jħenn, illi jiġri wara il-midneb, ifittex lill-midneb, li jilqa lill-midneb, li jagħmel festa meta l-midneb jerġa' lura għandu u li jittrasforma imbagħad lill-midneb. Il għaliex għalhekk ġie Ġesu, dik li spjega sabiħa li Ġesu kien għamel li Nikodemu turina dan b'mod ċar Alla hekk ħabb lid-dinja li bagħat il-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx l-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Dan femuh Mattew u oħrajn diversi mitinbin li kellhom din l-esperjenza tal-ħniena ta' Alla. Sa din kelma ta' Alla lilna tamlina kuraġġ l-ewwel nett, għax aħna il-koll mitinbin li neħtieġu l-ħniena u l-maħfra ta' Alla. Fl-istess waqt tiftiħilna għajnejna biex aħna qatt ma inqisu lil nfusna il-ġusti u inħarsu lejn l-oħrajn bħala inqas minna. Irridu noqogħdu attenti ma naħsbux li aħna fuq xi pedestal ta' qdusija. Għax jekk naħsbu hekk, mhux biss inkunu friskju li niżbaljaw, inkunu diġà qed niżbaljaw. Aħna lkoll midinbin li neħtieġu il-ħniena u s-salvazzjoni ta' Alla. Sa meta ngħidu li aħna midinbin, mhux biex nikkuntentaw ruħna u nibqgħu hekk fid-dnub tagħna, imma biex nersqu lejn Alla ħalli hu jaħfrilna u jsalvana. Papa Franġisku jagħmel distinzjoni importanti bejn il-midneb u l-korrott. Jgħid il-midneb jaraf id-dnub tiegħu, jaraf li jagħmel ħażin u jitlob maħfra minn Alla. Huwa differenti minn minnu korrott li l-ħażin iżda jaħlu tajjeb, li jiġġustifika ruħu fil-ħażen u li jagħmel mid-dnub stil ta' ħajja tiegħu. Tal-każ qas jiġi f'moħħu li għandu bżonn il-ħniena u l-maħfra ta' Alla min ikun hekk. Jew nitolbu l-Mulej illum, nitolbuh bi gratitudni lejn l-imħabba u l-ħniena tiegħu, talbuh biex lilna dejjem isalvana u jeħlisna, jġeddidna fil-ħajja tagħna, jeħlisna mid-dnub tagħna u jgħinna biex ngħixu dejjem qalbna fil-paċi tiegħu u mimlija bl-imħabba u bil-ħniena tiegħu. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek li ġnus kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex aħna dejjem nagħmlu l-esperjenza tal-ħniena u l-maħfra tiegħek, inti li trid titrasformana u tġeddidna fil-ħajja tagħna. Nitolbuk. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fit-tbatija tagħhom. Nitolbuk. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu wkoll illum għal persuni li għaddejjin minn problemi ta' saħħa mentali. Nitolbu biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Talbuk Mulej biex aħna dejjem narfu nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi f'dawk il-postijiet li huma mifnija bil-violenza, bil-ġlied, bil-gwerer, u nitolbuk biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk il-familji li bħalissa għaddejjin minn diffikultajiet fil-ħajja tal-familja tagħhom, nitolbuk biex tgħinhom u tara li jsibu anki l-għajnuna li jeħtieġu ħalli jkunu tassew maqudin fik, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħarin biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifil u l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti joġbok tħaddem is-sakramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom, għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin offrulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mill-qaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miġġokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mie għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dnubitna bħalma nafru minnu ħati għalina, u la taħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn trubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslim u l-għadda li jintrit fija. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubit tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek.
ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li nieħdu r-ruħ bil-vittma qaddisa li offrejnielek u li bija tqarbilna, ħalli ninaqdu miegħek għal dejjem fl-imħabba u nagħmlu frott li qatt ma jintemm. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-Rożarju llum għal persuni li qegħdin għaddejjin minn problemi ta' saħħa mentali biex isibu l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għallik jisma' talb tagħna dak it-twilet tal-inna rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrilna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenerer weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missinna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna, bħalma nafru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek
Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisan pirek frotta ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. U ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellawh. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħabża ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek il-frott tal-ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek il-frott tal-ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan pirek il-frott tal-ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek il-frott tal-ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek il-frott tal-ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek il-frott tal-ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek il-frott tal-ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek il-frott tal-ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek il-frott tal-ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim birkinti fost in-nisan pirek il-frott tal-ġuftijek. Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art.
خبزة كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال نغفر المنو خاطي علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ أهلسنا من الداني آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Gloria lil Messiru, lil Iben u lil Spiritu Santo. كيف كم البدو والسودايم يبقى دايم تدايم آمين. Maria Santissima Orina l'Intiomna, li kisma talbtana, da kitwile talina riti kompni dem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnata l-infern. Kuġena l-erwih kolla u jini dawk li liktar jaħtiġu ħnina tijek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta tina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema jdaflar. خبزة كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال نغفر المنو خاطي علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ أهلسنا من الداني آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Sima lik Maria, bi grazia memlia, mulemia, che berkinti foste in sampere che frotta giuftiek Gesù. عديسة مريم الله تلقلينا متنبين السوف السيات الموتانا آمين. Gloria lil Messiru, lil Iben u lil Spiritu Santo. كيف كم البدو والسودايم يبقى دايم تدايم آمين. Maria Santissima Orina l'Intiomna, li kisma talbtana, da kitwile talina ritikum bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minnata l-infern.
Kull ġener l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema daflar. ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Amen. Sima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissimo Rina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern. Kull ġener l-weħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turuframent lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema daflar. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imazza Marija. Itlob għalina. Imazza Alla. Itlob għalina. Imazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb.
Itlob Om għalina. tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob Torri ta' għalina. Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Afrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Malla. Biex ikun jisħaqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni jkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġu tħolalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost it-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-inferni xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Simalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, li Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Addiodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-ħaġeb ħallitinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlok l-ristaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Ruska s-sismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli l-qaddisin kollha tiegħu.